Wara li nqabad jikdeb dwar Forti Xambrej u riċentament dwar il-mediċini ġeneriċi, il-kap nazzjonalista Elix Borg issa qed isostni li l-politiċi dejjem għandhom jgħidu l-verità. Huwa qal dan barra l-Parlament mal-mikrofonu ta' One News kif propju kien se jiġi mistoqsi dwar dawn il-każijiet li fihom inqabad jikdeb. Madankollu l-kap nazzjonalista baġiri li juri skumdita kbira meta affaċċjat b'mistoqsijiet mhux pjanati kull ma jlissen biss kelma waħda u dlong baqa' dieħel fil-karozza. Dr. Borg, inti taqbel li d-deputati għandhom jgħidu l-verità? Dak dejjem. Imma inti ma taħsibx li dan huwa qed tikkontradixxi lilek innifsek meta inti ktib dwar il-mediċini u dwar Xambrej? Ma taħsibx li din inkonsistenza fid-diskors tiegħek? L-iskumdità tal-kap nazzjonalista hi sintomatika tal-fatt li rapport tal-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika sab li l-kap nazzjonalista ta' informazzjoni falsa meta beżza dwar mediċini ġeneriċi iżda mhux marbut jgħid il-verità. F'deċiżjoni li tal-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika sab li minkejja l-informazzjoni falsa li ta' Elix Borg ma setax jinvestiga b'mod ulterjuri lill-istess kap tal-Oppożizzjoni fuq ksur ta' kodiċi ta' etika. Dan f'kassim li ġab il-kundanna ta' bosta meta fl-aħħar jiem sar magħruf ukoll id-deputata nazzjonalista Claudette Buttigieg tat informazzjoni falsa dwar proġett ta' trattament tal-iskart. Din ma kienx l-unika gidba tal-kap nazzjonalista. Wara investigazzjoni separata Elix Borg instab li kiser l-etika dwar il-kummenti mhux veritiera dwar ir-restawr tal-Forti Xambrej f'Għawdex. Minkejja dan Borg naqas milli jagħmel apoloġija bil-miktub kif mitlub mill-Kummissarju tal-Istandards innifsu.